Fit-19 ta' Jannar se terġa' tittella il-Festa taċ-Ċitru, festa li bħal kull sena ssir fil-jum tal-Ħadd fil-ġonna tal-Palazz ta' San Anton, Ħattart. Id-dettalji dwar il-11 edizzjoni tal-Festa Ċitru ingħataw waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-President George Vella. Konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-ġonna tal-Palazz u li għaliha kien hemm studenti minn żewġ skejjel primarji, il-Kulleġġ St. Thomas More taż-Żejtun u l-Kulleġġ San Ignazju ta' Ħalqormi. Fil-ġonna tal-Palazz tal-President f'Ħattart hemm aktar minn 500 siġġera taċ-ċitru u bil-frott tagħhom isiru diversi prodotti li ser ikunu għall-beħ waqt il-Festa taċ-Ċitru. L-iskop huwa li wieħed jagħmel użu mill-ħjalliesta tal-frott li jiġi mkabbar hawnhekk fil-ġnien u kif qatt ma tistax dan tqasmu biss u tlaħħaq miegħha dan trid b'xi mod tutilizzaw l-aħjar mezz. Hija s-sistema li nbdiet fil-sena ilu meta bdew issir din festa ċitru għaliex filwaqt li qed tagħmel festa u kważi qed tiġbor l-familji flimkien. Hija fl-istess ħin tutilizza dak il-kapital, dak il-frott, tbijaw, beħdilu anke forsi prodotti tiegħu kif diġà għadda qed jista' jagħmel affarijiet minnhom u jinbijaw hawnhekk. U nafu li kull sena kien ikun suċċess da. Jiena nittama li fit-19 ta' Jannar joħroġ it-temp tajjeb għaliex dak huwa importanti ħafna u ħafna familji jiġu hawnhekk ħalli jieħdu gost bl-ambjent u anke fl-istess ħin jikkontribwixxu għal Community Chest Fund. Tkellimna wkoll ma' studenti li kienu preżenti għat-tnedija tal-Festa taċ-Ċitru sabiex imbagħad ikunu huma stess li jgħinu biex jinqata' l-frott. Kristina Tanti ta' 10 snin mill-Iskola Primarja taż-Żejtun għaltilna uħud mill-benefiċċji meta wieħed jikkonsma il-frott taċ-ċitru. Għax eżempju jekk tkun ma tiflaħx jista' jgħinek iktar fix-xitwa u għandu ħafna vitamini li tista' tieħu minnha tkun ħafna b'saħħtek bihom. Vera tajbin eżempju jekk ikollok l-orange juice vera jagħmlek b'saħħtek u da. U iktar tajbin jekk ikunu fresh għax l eżempju ġibhom minn pakkett hekk li tħawwet ma tantx ikun daqshekk bil-vitamini, aħjar ikollu l-vitamini minn xejn. Tkellimna wkoll ma' Jaden Buzutti li għandu 8 snin u Anushka Lomax li għandha 9 snin u li attendu l-Iskola Primarja ta' Ħalqormi. Il-frott naħseb li hu tajjeb għas-saħħa u biex tieklu. Il-riċ tajjeb għas-saħħa u nistgħu nużawha kejkijiet ukoll. Fatt interessanti li l-President George Vella spjega lill-istudenti kien li fi żmien il-kavallieri li wieħed ikollu siġra taċ-ċitru b'mod partikolari tal-larinġ kien ifisser li dak li ikun sta bene, sinjur. Il-Festa taċ-Ċitru ta' 19 ta' Jannar se tibda fid-9 ta' filgħodu sal-5 ta' wara nofsinhar. Dakinhar se jkun hemm ukoll għall-beħ il-ktieb tisir mill-qalb bil-fondi kollha se jmorru bris il-Malta Community Chest Fund.